Minkejja il-Gvern tal-Labor ma huwa qed jikkontribwixxi assolutament xejn fiż-żieda fil-paga minima, għal darb'oħra il-mexxej Laburista Robert Abela qed ipinġi din iż-żieda bħala grazzja mill-Gvern lejn il-ħaddiem. Dan kif il-ħadd filgħodu f'ħaża Abela insista li huwa Gvern Laburista li se jkun qed iżid il-paga minima. Xi tfisser di żieda? Ħanfisser kemm huwa kbir dak li wasalna lih di żieda se tkun qed tingħata mhux biss għal sena waħda biss fl-2024, imma se nkunu qed inżidu l-paga minima nazzjonali fl-2024, fl-2025, fl-2026 u fl-2027. Fil-jiem li għaddew kien il-Ministru tal-Finanzi nnifsu, Klaj Karwana, il-insista li l-Gvern ma huwa se jkun qed jagħti l-ebda kontribut f'din iż-żieda u se jkollhom jagħmlu tajjeb għal din iż-żieda biss min ħaddem. Palma spjega Manet News aktar kmieni din il-ġimgħa l-President tal-MEA Joseph Farrugia. Kien hemm qbil bejn l-imsieħba soċjali inkluż il-Gvern, imma fl-aħħar mill-aħħar il-finanzjament ta' dan il-ftehim ħajġi mill-employers. Diri naħseb ħadd m'għandu jipprova jieħu kredtu minn fuq illi ma ħaqux. U din enfasizzajna li l-employers ħajfinanzjaw dan l-agreement u l-Gvern u laqas il-Gvern. Matul id-diskors tal-ħadd filgħodu mifni b'attakki partiġani wieħed wara l-ieħor konvenjentament, Robert Abela assolutament injora s-sentenza tal-Qorti tal-Appell fejn sabet li l-Gvern Laburista ħati ta' kollużjoni ma' ta' Vital Stewart brabta mal-kuntratti fraudolenti ta' 3 sptarijiet. Għażel illi injora l-kollox il-fatt illi issa l-poplu Malti qed jitlob lura bid-dritt l-400 miljun euro mogħtija mill-Gvern lil dawn il-kumpanniji minbut il-poplu f'kontratti fraudolenti. Minkejja dan kollu Robert Abela għadu qed jinsisti li għandu l-fiduċja tal-poplu. B'umiltà nħossu ħafna wkoll ġofija ta' kemm fdajtuni biex immexxi l-qudiem lil Malta u għawdex tagħna. Iżda ir-realtà hija li Abela tradixxa il-fiduċja ta' dawk li eleġġewh meta iswed fuq l-abjad il-qorti insistiet li min kien suppost jara l-interessi tal-pajjiż naqqas għal kollox milli jagħmel dan. Robert Abela għażel li jinjora wkoll li jindirizza d-domanda jekk se jkun qed jaqta' taxxa minn fuq l-għajnuna mekkanizzata tal-kola. Għażel ukoll li jinjora kif se jkun qed jindirizza l-problema li ħoloq huwa stess biż-żied eżorbitanti fil-popolazzjoni. Ibda soluzzjoni kif se jsolvi l-isfida tat-traffiku tal-iskart tal-iżdingar, l-isfidi fis-settur tas-saħħa. Ibda kelma imlisna dwar l-isptar ġdid f'Għawdex, l-isptar ġdid tal-kura psikjatrika u l-binja ġdida tal-outpatients. Injora l-kollox il-fatt li l-imsieħba soċjali qed jappellawlu biex jibda jbiddel il-mudell ekonomiku għaliex il-pajjiż jeħtieġlu bidla fid-direzzjoni b'mod imminenti. Robert Abela għal ħadd ieħor minflok għażel li jibqa' jaħrab ir-realtà dik tal-isfidi u l-inċertezzi li dan il-Gvern xeħed lil familji Maltin u għawċin fihom u minflok dar narrattiva tal-bżar fil-għajnejn u l-politika tal-lumma u l-aħna f'attakk partiġan wieħed wara l-ieħor.